Hekk kif joqrob żmien il-miliet u jiżdiedu l-ikliet u x-xiri tar-rigali, jiżdied ukoll il-konsum ta' ikel u anke tgeżwir tar-rigali li waslu wkoll għal żieda fil-ħela. Fil-fatt ta' kull sena jiżdied il-volum ta' skart u għalhekk l-appell tal-Wasteserv huwa li jinxtraw affarijiet b'mod sensibbli. Davinja Xid, uffiċjali fih dan il-Wasteserv, qalet li fil-każ ta' karti ta' tgeżwir dawn mhux kollha jistgħu jiġu riċiklati u allura alternattivi riċiklabbli jistgħu jkunu gazzetti jew magazines. Forsi dak li jkun jgħidlek li jiena il-gazzetti ma tantx toġobni l-idea u magazines ma toġobniex l-idea, avolja nħeġġiġhom jidħlu forsi xi jagħmlu xi Google search u jaraw kemm jistgħu jiġu sbieħ. Għandek ukoll il-brown paper. Tista' tuża l-brown paper, normalment kulħadd ikollu l-brown paper id-dar u l-brown paper tista' tiġi riċiklata. Rigward iż-żieda fix-xiri tal-ikel hija nnutat il-bżonn li wieħed jippjana dak li se jsajjar qabel jixtri, hekk kif mingħajr pjan ikun hemm aktar possibilità ta' ħela. Apparti minn hekk Xid qalet li anke jekk jifda l-ikel żejjed, dan xorta waħda jista' jittiekel l-għada u jekk xorta waħda dawn jintremew, għandhom jintremew fil-borża l-bajda. Hawnhekk l-appell huwa li l-iskart tal-ikel dejjem jintefa' fil-borża l-bajda biex bekk il-Wasteserv tkun tista' ddawru f'riżorsa u tiġġenera enerġija minnu. Apparti minn hekk imbagħad noqogħdu ftit attenti li jekk għandek xi napkins li qegħdin fuq il-mejda tistgħu wkoll tiddisponi minnhom mal-iskart tal-ikel. Hija appellat ukoll biex il-pubbliku jibda jnaqqas l-iskart tul is-sena kollha, differenzi żgħar fosthom billi jirrifjuta basktijiet fejn m'hemmx bżonn. B'miżuri żgħar, passi żgħar li nadottawhom fil-ħajja tagħna ta' kuljum jaf jagħmel impatt kbir. Sfortunatament f'pajjiżna diġà għandna volum kbir ta' skart li jiġi ġenerat. Allura issa huwa importanti li kull wieħed u waħda minna jieħu r-responsabbiltà u jagħmel l-għan tiegħu.